Jiena x-xewqa tiegħi li nagħmel proġett għal ħabsin, forma ta' fabbrika ta' xi ħaġa u li tkun kooperattiva. Li hawn Malta nibżgħu minnha. Li irridu jkunu ċertu nies ta' ċertità, hemmhekk hemm ħafna nies tajbin. Hemm ħafna nies tajbin. Imma min żball jew b'xorti missuwen. Hemm nies ta' skola hemm minn kollox. Issa jiena nixtieq nagħmel proġett fejn jaħdmu dan nies. Għax forsi llum jistħu għalihom qishom irrufinaw ħajjithom. Li jkollni proġett ta' fabbrika. Il-gvern nitihom il-post tal-menu. Xi ħadd jgħinhom jieħdulhom mill-bank. Jagħmlu business plan. Jien kollox għandi pinġut ġa moħħi kieku. U jagħmlu dil-fabbrika. U tkun bħal kooperattiva. Biex il-qlieħ fis-sena parti jmur barra l-paga, parti l-qlieħ imur l-investiment tas-sena ta' wara u parti jieħdu huma. Biex ikunu ferħanin u biex tollilhom iġġibhom terġa' nies umani. Jien ma narajx ħaġa kbira. Hija rrieda ta' ċertu nies li tittamela magħhom. Qed tifhimni? Ma jien naraħ proġett li għandu jsir xi ħadd ma kif qatt ma ħasbu fuqu. Jiena niddejja għax jgħidu għax barra jagħmlu aħna nafu nagħmlu affarijiet ġodda. Aħna nafu nagħmlu affarijiet ġodda fejn rridu. Nistenna nieħu l-eżempju ta' barra. Din xi ħaġa li għandha ssir bħal mett bħal kooperattiva tal-bizzilla tan-nisa. Bħal kooperattiva. Xi ħadd responsabbli li jbielhem il-prodott tajjeb, li jbaħħulhom tajjeb. U jiena lejja li fis-suq il-Ġermanja ma narax għal dal-prodotti. Mhux hawn Malta. Hawn Malta nbigħu iċ-Ċiniż. Dawk jinbigħu minn Ġermanja biex jaqalgħu il-flus minnhom u jaqalgħu kemm iridu minnhom naf. Għax hu prodott tajjeb. U nħalli l-mara d-dar. X'tib ta' prodotti qed timmaġinhom jipproduċu? Jiena ifhimni, da tagħmel studju. Ma nistax taqbad tablament. Tagħmel studju. Naraħ manifattura, il-prodott għandu jkun. Nixtieq li jkun prodott Malti, bħalma kienet il-ħobża. Għattifhem? Hemm x'tagħmel. Ħsieb u nies ta' rieda tajba. Kemm nixtieq dik iktar milli kieku xi ħaġa li hija nnifsi. U f'moħħi waqt li titkellem naf in-nies li xi ħaġa bħal di jistgħu verament jingħaqdu flimkien biex jagħmlu biex flimkien. Kollha huma ta' kollha nisek jridu jkunu ta' kollha. Mill-accountant kollha. Għax hemm nies kapaċi. Hemm xelta tajba mġew. Moħħlija. Nitkellmu iktar ta' fuq għadi. Bis-salesman bil-van kollox. Nitkellmu iktar fuq għadi. Jħallsu l-lawns u jgħamlu għal-qoddim, fl-imkien immexxu għal-qoddim li. Li tgħid li nejnek, innaħu biċċina waħdi mhux ħanasal. Noħlom bija. Jisni qed nagħmel proġett talija. Imma li ġaraf il-min għandna bżonn inlaqqgħu madwar mejda biex nibdew naħdmu għadi. Inċempillek u din mexxu għal-qoddim. Tkellimni. Ħankellmek żgur. Għamilt punt. Ma nafx forsi tiftaħ naqra oħra fuq għad. Għamilt is-sottolinjajt il-kelma umani. Ġibhom terġa' umani. X'ħajġibhom jerġgħu umani li jkunu utli? Jiena żmien tol għażi ma kienx żmien għalija biss. Kien żmien li laqani ma' nies tajba. Però ċirkostanzi tal-ħajja ġabuhom fejn ġabuhom. U meta bniedem jgħaddi minn ċertu żmien minnu vizzju ma jħossux uman. Għalhekk jagħmel u jibqa' jagħmel u li jkun irid u jmut il-bniedem. Għax hu jaħseb li la joħroġ mhux kulħadd se jħares lejh.
bħala bniedem, bħala uman normali, kif ngħidu aħna normali, li ħadd ma normali. U hemm nista' valur. Issa daw hekk ma jsibux, mhux huma waħdu ma tista' tagħmel xejn, waħdek ma tista' tagħmel xejn. Jekk ma ssibx nies li jgħinuk, juruk it-triq u juruk li tista' tasal. U mhux waħdu ħajkun grupp li jifhmu xulxin għax għaddew mill-istess esperjenza, dawk ħajiftehmu. Dak bejnietom rabbu ċertu mħabba kbira għal xulxin. Għax jifhmu xulxin u għaddew mill-esperjenza waħda. Dawk ħajjennexxu. Għaldi xewqad. Għalhekk ħseb fuq għal kemm naħseb fuq ix-xogħol tiegħi. Din dal-proġett. Jien għalija nara ħiżi li jsir għalija. Jiena l-problema tkun meta rrid immur għas-sekonda persuna. Dika l-inkwiet tiegħi jiena. Tifhem għax hawn min għandu rieda u hawn min għandu r-rieda li jkisser. Biex jeħles, biex ma jaħdemx. Straight forward ngħidha jien, biex ma jaħdemx ikisru l-oġġett u qed ikisser ħafna nies. Dak proġett jinbeda u huma jkunu l-assisa ta' xulxin dawk in-nies. L-assisa ta' xulxin ikunu. U s-sapport ta' xulxin. Support ta' xulxin. Assisa fis-sens tajjeb qed ngħidha. Ta' mħabba. Mela tlaqna?